It-trasport bil-baħar bejn Malta u Għawdex irreġistra numru ta' żidiet bejn April u Ġunju meta mqabbel mal-istess xhur fl-2014. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. B'kollox kienu 1,268,551 persuna li vjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. Dan jimmarka żieda ta' 5%. L-ikbar numru ta' passiġġieri, jiġifieri 431,000, kien reġistrat f'Ġunju. Bejn April u Ġunju, 348,456 vettura qasmu l-fliegu, żieda ta' 9.4% fuq l-istess kwart tas-sena l-oħra. In-numru ta' vjaġġi li saru bejn Malta u Għawdex żdiedu b'6.5% għal 5,136. Il-maġġoranza ta' dawn il-vjaġġi saru f'Ġunju. Intant fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, l-ammont ta' passiġġieri li qasmu miċ-ċirkewwa kien l-ogħla matul il-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li mill-imġarr Għawdex l-aqwa jiem kienu il-Ħadd u Tnejn. F'kummenti li tal il-One News, iċ-Chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina spjega kif din iż-żieda hija kollu frott il-fatt li Għawdex qiegħed kull ma jmur dejjem isir iktar popolari filwaqt li l-kummerċ qed ikompli jikber. Qal li huma ħafna l-Maltin u barranin li qed jażlu lil Għawdex għal btajjel qosra.